Wara l-vot b'saħħtu fil-Parlament Ewropew favur ir-riżoluzzjoni li ddikjarat lill-Unjoni Ewropea bħala LGBTIQ Freedom Zone, kien hemm il-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. Fis-sessjoni plenarja tal-ħamis, il-membri tal-grupp tas-Soċjalisti kollha vvutaw favur din ir-riżoluzzjoni. Dan hekk kif il-136 membru parlamentari Ewropew tas-Soċjalisti li kienu hemm preżenti għal din is-sessjoni plenarja kollha vvutaw favur din ir-riżoluzzjoni. Din ir-riżoluzzjoni ħaddemu nnegozja fuqha min-naħa tas-Soċjalisti l-Ewroparlamentari Laburista Cyrus Engerer. Bil-kontra jista' jingħad għall-grupp tal-Partit Popolari Ewropew li fih hemm il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. Fis-seduta plenarja tal-ħamis, 20% tal-membri minn dan il-grupp ivvutaw kontra jew astjenew minn din ir-riżoluzzjoni. In-negozjatura ewlien min-naħa tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew kienet l-Ewroparlamentari Roberta Metsola, li ma rnexxilix tikkonvinċi lill-membri kollha tal-grupp tagħha sabiex jivvutaw favur riżoluzzjoni li bagħtet sinjal b'saħħtu li kull persuna għandha dritt li tkun imini madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Roberta Metsola kienet negozjatur tal-partit tagħha hekk kif hija parti mill-Kumitat Libe tal-Parlament Ewropew. Nofs dawk li astjenew fil-vot tal-ħamis kienu mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, hekk kif 23 minn 46 li astjenew kienu ta' dan il-grupp li fih kien hemm Roberta Metsola bħala negozjatur. Fost dawk li astjenew kien hemm l-eks President tal-Parlament Ewropew, Antonio Tajani. Fost dawk li vvutaw kontra jew astjenew għal din ir-riżoluzzjoni kien hemm membri parlamentari Ewropej mill-Ungerija, ir-Rumanija u l-Bulgarija fost l-oħrajn. F'Diċembru li għadda, il-Gvern Ungeriż kien neħħa dritt milli koppji tal-istess sess jaddottaw it-tfal.